Bi profitt qabel it-taxxa ta' 22 miljun euro, fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena il-Bank of Valletta ra żieda ta' 12.7 miljun euro, jew żieda ta' 58% meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena li għaddiet. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet virtwali il-ħamis wara nofsinhar li fiha tħabbru r-riżultati tal-ewwel kwart tas-sena. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet intqal li dan it-titjib jirrifletti l-irkupru mill-pandemija. Mit-tarif li ġie ppubblikat ħareġ kif id-dħul tal-bank matul l-ewwel kwart ta' din is-sena kien ta' iżjed minn 58 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' 5% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dwar is-sitwazzjoni tal-gwerra fl-Ukrajna, il-bank qal li qed ikompli isegwi l-iżviluppi ġodda li qed iseħħu. Żied jgħid li bħala bank mhuwiex espost b'mod sinifikanti għar-Russja fejn jidħol is-self. Intqal ukoll li r-rabtiet kummerċjali diretti ta' Malta maż-żewġ pajjiżi involuti direttament fil-konflitt armat huma żgħar. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal ukoll li l-bank għamel simulazzjoni ta' 3 xenarji biex ikejjel l-impatt indirett tal-gwerra fuq dawk is-setturi li jistgħu jintlaqtu minħabba xkiel fil-provvista ta' numru ta' riżorsi jew materjali. Intqal li l-bank huwa sodisfatt li anke fl-ar xenarju minn dawn il-bank ikun kapaċi jassorbi l-impatt negattiv. Madankollu il-Bank of Valletta se jkompli isegwi s-sitwazzjoni tal-gwerra mill-viċin minħabba li din għadha fluwida u tista' potenzjalment tkompli tmur għall-ar.